Bejn Jannar tas-sena l-oħra u Jannar ta' din is-sena, il-prezz tal-enerġija ogħla kullimkien madwar il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea ħlief f'Malta. Dan ħareġ minn statistika ppubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. L-ogħla żieda rreġistrata fil-prezzijiet tal-enerġija fl-Ewropa kienet fil-Belġju fejn hawnhekk f'sena il-prezz tal-enerġija żdied bi kważi 70%. Isegwi l-Belġju kien hemm l-Olanda b'żieda ta' kważi 60%, waqt li fil-Litwanja kien hemm żieda ta' 43%. Il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 27%, waqt li f'Malta tul 12-il xahar ma ġiet irreġistrata l-ebda żieda fil-prezzijiet tal-enerġija. F'pajjiżi bħall-Italja kien hemm żieda ta' madwar 40%, fil-Lussemburgu aktar minn 30% u fi Franza u l-Ġermanja żieda ta' madwar 20%. Filwaqt li ma' Malta l-inqas li kellhom żieda fil-prezzijiet tal-enerġija kienu l-Kroazja u l-Portugal. Darba wara oħra, il-Prim Ministru Malti Robert Abela tal-garanzija tiegħu li jiġri il-prezzijiet tal-enerġija f'pajjiżna se jibqgħu stabbli anke fis-sitwazzjoni ta' żidiet kbar minħabba l-invażjoni Russa fl-Ukrajna. Kif l-istess waqt qegħdin ukoll insegwu sew il-kwistjoni tal-prezz tal-materja prima li tintuża fil-produzzjoni tal-enerġija, primarjament iż-żejt u l-gass naturali. Din l-istatistika ġiet ippubblikata wara l-istatistika tal-Eurostat u rid ukoll kif il-prezzijiet tal-fuel għolgħu fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea ħlief Malta. Dan hekk kif il-Gvern Malti qed jerfa' il-piż tas-sisa tal-fuel biex anki hawn il-prezzijiet tal-fuel baqgħu stabbli.